Il-merħba bil-Frijej tal-Palm. Dan mhuwiex ġest kwalunkwe li jilqa' l-Kristu f'Ġerusalemm. Kien ġest mixtieq imma mistur minn ġenerazzjoni għall-oħra tal-poplu Ludi. Il-palm li sa mimmijiet ta' snin qabel fissra dan il-poplu rebħa mill-battalja. Hekk fissret daħlet Kristu għal niesu. Rebħ, salvazzjoni. Fl-aħħar wasal dak li jenna nistennew. Mhux ta' bxejrin tiżġed wasalna, li t-tifsira tagħha inbidlet mal-medda tas-sekli fil-ħajja tal-poplu Ludi. Min jekk jogħġbok salvana, għalajta ta' tifħir. U kif daħal, mhux fuq żiemel li spiss jintuża t-taqbida, imma riekeb felu ta' ħmar. Eku tad-dilka ta' Salamun bħala sultan. Eku tal-profezija, ara. Is-sultan ġej għandek ġust u rebbieħ, umli u riekeb fuq felu ta' ħmara. Issa, Kristu jterraq bħala sultan. Mhux bi vjolenza, imma fi proposta umli li għaxin liberu nista' niċħat jew nilqa'. Fil-battalji li għaddejt u għadni ngħaddi minnhom. Qalbi, tilqgħu bil-Frijej tal-Palm. L-għodwa tajba. Illum il-ħadd 29 ta' Marzu il-Knisja Kattolika tagħti bidu għal ġimgħa mqazza biċ-ċelebrazzjoni ta' ħadd il-Palm li tfakkar id-dħul trionfali ta' Ġesu f'Ġerusalemm ftit jiem biss qabel il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Nilqakom għall-quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Jikkonċelebra il-Kapitlu Metropolitan. Waqt il-quddiesa isir id-berik tradizzjonali tal-Frijej taż-Żebbuġ u tal-Palm.
u mħabba. Illum inġbarna hawn flimkien biex mal-Knisja kollha nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-għajt tal-mulej. Jiġifieri l-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu u tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. Kien għalhekk li Ġesu daħal Ġerusalemm biex itemm dan il-misteru. Għalhekk fidi sħiħa b'qalbna kollha inġeddu t-tifkira ta' din id-daħla għas-salvazzjoni tagħna. Nimxu wara l-mulej biex għall-grazzja ta' Alla nissieħbu ma' Kristu fit-tbatija u s-salib tiegħu ħalli jkollna wkoll sehem miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox bil-barka tiegħek qaddes dawn il-friaj li aħna li nimxu ferħana wara Kristu Sultan iseħħilna naslu f'Ġerusalemm ta' dejjem bis-saħħa tiegħu u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej jkun fuq mowqif qalbi xandar kif jixra l-Evanġelju mqaddes tiegħu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. X'kien waslu qrib Ġerusalemm u ġew quddiem Betfaġe lejn l-għolja taż-Żebbuġ. Ġesu bagħat żewġ dixxipli u qalilhom: Qaslu sar-raħal biswitkom u minnu fih issibu ħmara marbuta u felu ħdejha. Ħolluhom u ġibuhom li. Jekk xi ħadd jgħidilkom xi ħaġa weġbuh, il-mulej jeħtieġhom u malajr jerġa' jibgħathom lura. Dan ġara biex iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal: Ejdu lil bint Sion, ara is-sultan tiegħek ġej għandek ġwejjed riekeb fuq ħmara u fuq felu, ferħ tabima tat-tabija. Id-dixxipli marru u għamlu kif ordnalhom Ġesu. Ġibu l-ħmara u l-felu, għedu fuqhom l-imnatar tagħhom u għad fuqhom. Għad kbir ta' nies firxu l-imnatar tagħhom fit-triq, waqt li oħrajn qataw xi frejej mis-siġar u ferxuhom mat-triq. Il-folol li kienu mixja quddiem u dawk li kienu mixja wara bdew jgħidu Osanna lil bin David, imbirek min ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ogħla ta' smewwiet. Meta mbagħad daħal Ġerusalemm, il-belt kollha tqanqlet u n-nies bdew jgħidu: Dan minu? U l-folol weġbuhom: Dan hu l-profeta Ġesu min Nażaret tal-Galilija. Ħut Jeżis nimxu bis-sliem u ngħidu bil-ferħ lil Ġesu kif darba għamlet il-kotra tal-Lut. Hosanna
عليه الأرض كل ما فيها، الدنيا وكل ما يعيش فيها. أشوفه الإقرا وآفا وفوق إشماير والطاعة. Min jista' joqgħod fuq l-għolja tal-murej u min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu. Min għandu jdeħinda fuq qalbu safja, min ma tax ruħu għall-fruq u anqas ma ħalef bil-qelb. Dan ikollu barka minant il-murej u l-ħlas li ħaqqu min Alla s-salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakkob. nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti lilna l-bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà. Meta rid li s-Salvatur tagħna isir bniedem bħalna u jieħu l-mewt tas-salib.
fejn jagħtija katina li s-sabar tiegħu ikun ta' talima għalina u li soqinna nissieħbu miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Sid il-mulej ta' nil-sin ta' wieħed jitgħallem biex naraf nejn lil-lajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjim li l-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sid il-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbistx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jisawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jinitfuli l-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni. Għalhekk ma nitħawwaċ. Għalhekk għamilt wiċċi bħażniet. Jien naf li ma jkollix imniex nistħi.
It-tieni lezzjoni. Qari mill-ittra ta' San Pawlo Apostlu lil Filippin. Ġesu Kristu li jgħat li kellu natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir. Sar jixbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk kallu liħ sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għarku btejhom u kull lisin jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Verbum Domini. Minħabba fina Kristu għabda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla liħ sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom: Xi tridu tatuni u jien nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom il-Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi d-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu: Fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għajt? U qalilhom: Morru il-belt għand it-tali u għejdulu: Għallek li mallem, is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għajt għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għejt. Għal-ħin ta' filgħaxija qatt fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal: Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom ser jitradini. U ma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsi: Jaqgħu jien mulej. U Ġesu weġibhom: Dak li jmittidu u jbilli l-ħobs fil-platt wieħed miegħi, dak li se jitradini. Mill-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-għeduwwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qallu: Jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu. Int qed tgħidu. Huma jieklu Ġesu ħal ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, newlu lid-dixxipli u qal: Ħudu, kulu, dan hu ġismi.
Imbagħad ħal kalċi fidejh, ratti l-ħajr, newlilhom il-kalċi u qal: Ixorbu l-kol minnu, għax dan huwa demmi, id-dem tal-patt, li xxerret tal-kotra għal-maħfra tad-nubiet. Ngħidilkom li ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob imbiġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. Kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-għolja taż-żebbuġ. Imbagħad Ġesu qalilhom: Il-kol kemm intom ser titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl, għax hemm miktub nidrob ir-raj u n-naċ tal-merħla jitferxu. Imma wara li nqum mill-mewt, immur il-Galilea qabilkom. Qabes Pietru u qallu: Jekk kulħadd jitħawat minħabba fik, jiena ma nitħawat qatt. Qallu Ġesu: Tassew ngħidlek li dal-lejl qabel ma jidden is-serduq, int tkun ġaġ tliet darbit. Qallu Pietru: Le ma niċħdekx, anqas jekk ikolli mmut miegħek. U d-dixxipli l-oħra wkoll, kulħadd qal l-istess. Imbagħad Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu l-Ġetsemani u qal lid-dixxipli: Oqgħodu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob. U ħamiegħu lil Pietru u ż-żewġ ulied ta' Żebedew u beda jsewwet qalbu u jiddejjaq. Imbagħad qalilhom: Għandi ruħi imnik tal-mewt, ibqgħu hawn u isru miegħi. Mexa kemm xejn il-qudiem, inxteħet wiċċu fl-art jitlob u jgħid: Missier, jekk jista' jkun, biet minni dal-kalċi. Imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int. Ġie ħdejn id-dixxipli u sabhom reqdin u qal lil Pietru: Mela ma flaħtux tisru sija waħda miegħi? Isru u tolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva jrid, imma l-ġisem dajjef. Għat-tieni darba reġa' mar jitlob u qal: Missieri, jekk dan il-kalċi ma jistax jgħaddi mingħajr ma nixorbu, tkun magħmula rida tiegħek. Mill-ġdid ġie u sabhom reqdin, għax għajnejhom kienu tqal bin-nas. Ħallihom u reġa' mar jitlob għat-tielet darba u qal l-istess kliem. Imbagħad ġie ħdejn id-dixxipli u qalilhom: Issa se tordu tistrieħu, ara, is-sija waslet u bil il-bniedem se jkun moti f'idejn il-midimbin. Qumu, ejjew imorru, araw, dak li ser jitradini huwa fil-qrib. Kif kien għadu jitkellem ġie Ġuda, wieħed mit-tnax b'ġemma kbira ta' nies miegħu, armati bis-sjuf u l-bsaten, mibgħuta mill-qassisin il-kbar u xjuħ tal-poplu. Issa dak li kien se jitradih kien tom sinjal u qallhom: Lil dak l-imbus, dak hu, aqbduh. U minnu fih resaq fuq Ġesu u qallu: Islim għalik, Rabbi. U bisu. U Ġesu qallu: Ħabib, għalhekk ġejt int? U mares u leħ, meddew idejhom fuq Ġesu u qabduh. Wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu ħareġ idu u silet is-sejf, darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu idintu. Imbagħad Ġesu qallu: Erġa' daħħal sejfek f'postu, għax kull min jaqbad is-sejf bis-sejf jinqered. Taħseb int li ma nistax nitlob lil missieri u jibgħat li issa stess aktar minn 12 leġjun ta' anġli? Iżda mbagħad kif isseħħ l-Iskrittura li tajt li hekk għandu jsir? Fl-istess waqt Ġesu qal: Iskom ħriġtu għal xi ħalliel armati bis-sjuf u bil-bsaten biex taqbdu lili? Jien kuljum kont inkun bil-qiegħda fit-tempju nagħlem u ma żammejtunix. Iżda dak kollu ġara biex isseħħ il-kidba tal-profeti. Imbagħad id-dixxipli kollha telquh u ħarbu. Dawk li qabdu lil Ġesu ħaduh quddiem Kajfa, il-qassis il-kbir, fejn ġa kienu inġabru il-kittieba u x-xjuħ. Pietru kien baqa' miexi warajh mill-bogħod sal-palazz tal-qassis il-kbir. Daħal ġewwa u qgħad bil-qiegħda mal-qaddejja biex jara kif kienet se tintemm il-biċċa. Il-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollha bdew ifittxu xhieda folozz kontra Ġesu bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda l-kemm resqu bosta xhieda folozz ma sabux fuq xi jixluh.
Fl-aħħar resqu tnejn u qalu: Dan qal nista' nħodd it-tempju ta' Alla u nerġa' nibnieh fi 3 ijiem. Il-qassis il-kbir qamu qallu: Xejn ma twieġeb. X'inhu ma jiġdu dawn kontra tiegħek? Imma Ġesu baqa' siket. Imbagħad il-qassis il-kbir qabad u qallu: Aħlif li fuq Alla l-ħaj u għejdilna jekk intix il-Messija bin Alla. Qallu Ġesu: Inti qiegħed tgħidu u ngħidilkom ukoll min issa l-quddiem qatt taraw lil bin il-bniedem bil-qiegħda in-naħa tal-lemin ta' dak li jista' kollox u ġej fuq is-sħab tas-sema. Imbagħad il-qassis il-kbir ċarrat il-bisu u qal: Din dawa, xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda. Ara, smajtuha issa d-dawa, x'jidrilkom? Huma weġbuh u qalu: Ħaqqu il-mewt. Imbagħad besqulu f'wiċċu u tawħ bil-ponn u xi wħud tawħ bil-ħarta u qalulu: Aqta minn tajjilek Messija din id-daqqa. Intant Pietru kien hemm barra bil-qiegħda fil-bitħa tal-palazz u resqet fuqu waħda għaddejja u qaltlu: Intu kol kont ma' Ġesu tal-Galilija? Immu ċaħat quddiem kulħadd u qal: Anqas naf xi trid tgħid? Imbagħad warrab lejn il-bib, lemħitu għaddejja oħra u qalet lil dawk li kienu hemm: Dan kien ma' Ġesu ta' Nażaret. U reġa' ċaħat u ħalef. Jien ma nafux il dan il-bniedem. Wara ftit dawk l-istess nies resqu lejn Pietru u qalulu: Tassew inti wkoll wieħed minnhom, għax għandek il-kisra ta' kliemek tikxfek. Imbagħad qabad jisħet lilu nnifsu u jaħlef. Le ma nafux il dan il-bniedem. U minnu fih is-serduq idden. U Pietru ftakar fil-kliem ta' Ġesu meta qallu: Qabel ma s-serduq jidden, inti tkun ġa ċħatni 3 darbiet. U ħareġ il-barra jibki biki taqsim il-qalb. Lada filgħodu il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu ftehmu l-koll bejniethom biex il-Ġesu jaqtawilu għal-mewt. Rabtuh u ħaduh magħhom biex jagħtuh f'idejn Pilatu il-gvernatur. Imbagħad Ġuda it-traditur meta ra li Ġesu kien ikkundannat nidem u mar b'30 biċċa tal-fidda għand il-qassisin il-kbar u x-xjuħ biex jerġa' jagħtihom lura u qalilhom: Dnibt, għax itradejt dem bla ħtija. Iżduma qalulu: Aħna din x'inhi affarijiet tagħna, dak araħint. U waddab il-flus fis-santwarju, telaq u mar tallaq. Imbagħad il-qassisin il-kbar ġabru l-flus minn hemm u qalu: Dawn ma nistgħux inqedwhom mal-offerti għax huma prezz tad-demm. Ftehmu bejniethom u b'dawk il-flus xtraw l-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar biex fiha jitfnu il-barranin. Kien għalhekk li dik l-għalqa semmit l-għalqa tad-demm u hekk għadha magħrufa sal-lum. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: U ħadu 30 biċċa tal-fidda, il-prezz ta' dak li kien stmat bil-prezz moti minn Uliet Iżrael u tawhom għall-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar kif ikkmandani il-mulej. U Ġesu waqaf quddiem il-gvernatur u dan staqsih: Inti s-sultan tal-Lut? U Ġesu wieġbu: Int qiegħed tgħidu. Iżda meta l-qassisin il-kbar u x-xjuħ bdew jakkużawh u ma wieġeb xejn. Għalhekk Pilatu qallu: M'intix tisma' kemm ħwejjeġ din jiġdu kontra tiegħek. Iżda huwa anqas l-akkuża waħda ma wieġeb, hekk li l-gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Nhar ta' festa, il-gvernatur kien soltu jitlaq wieħed ħabsi lil min iridu huma. Dik il-ħabta kellhom wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Mela kif kienu miġbura Pilatu qalilhom: Lil min triduni nitilqilkom? Lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu l-Messija? Għax hu kien jaf li kienet lejra li ġalithom jagħtuh lil Ġesu f'idejh. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu ta' tribunal, martu bagħtet tgħidlu: Jisti ma jkollokx taqsam ma' dan ir-raġel ġust, għax illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Iżda l-qassisin il-kbar u x-xjuħ ġelu l-poplu jitolbuh lil Barabba u jeqirdu lil Ġesu. Il-gvernatur mela reġa' staqsihom: Lil min tridu nitilqilkom minnhom it-tnejn? Weġbuh il-koll. Lil Barabba. Qalilhom Pilatu: U x'se nagħmel b'Ġesu li jgħidulu l-Messija? Weġbuh il-koll. Salbu. U staqsihom: Imma x'għamel ħażin? Huma aktar bdew jgħidu u jgħidu: Salbu. Meta mbagħad Pilatu ra li kollox kien għal xejn, anzi li aktar kienet se tinqala xi rewwixta,
qabad, ħasel idejh fl-ilma quddiem il-poplu u qal: Jien minix ħati ta' dan id-demm, dan araw intom. U l-poplu kollu qabeż u qal: Demmu fuqna u fuq lidna. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħ is-swat tawulhom biex isalbuh. Imbagħad is-suldati tal-gvernatur ħadu lil Ġesu fil-pretorju u ġabru quddiemu lil sħabhom kollha, neżżawh u xeħtulu fuqu mantar aħmar skur, edulu fuq rasu kuruna minn suġa mix-xewk u qasba fidu il-leminija. Inxteħtu arkub tejhom quddiemu u qagħdu jiddieħqu bih u jgħidulu: Islim għalik, Sultan tal-Lut. Besqu fuqu u ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh bija fuq rasu. Imbagħad wara li għaddewh biż-żufjett neżżawlu l-mantar u xeddewlu ħwejġu u ħaduh magħhom biex isalbuh. Huma u sejrin sabu raġel minn Ċireni jismu Xmun u ġaluh jerfalu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qorrija, tawh jixrob inbit b'taħlita morra u daqu imma ma rridx jixorbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellawhom bix-xorti u nxteħtu bil-qiegħda u qagħdu hemm qassa tiegħu. U qegħdulu fuq rasu l-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tgħid: Dan hu Ġesu, is-Sultan tal-Lut. Imbagħad miegħu salbu żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċaqilqu rashom u jgħidu: Int li tħodd it-tempju u fi 3 ijiem terġa' tibnieh. Salva lilek innifsek jekk int liben ta' Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddieħqu bih mal-kittieba u x-xjuħ u jgħidulu: Salva oħrajn li l-nifsu ma jistax isalva. U s-Sultan ta' Iżrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih. U jafda f'Alla, ħajħilsu issa jekk iħobbu. Għax hu qal: Jiena bin Alla. U bl-istess mod bdew imaqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalbin miegħu. Mis-sitt l-qudiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sa 9 sija. U madwar id-9 sija Ġesu qajjad bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaqtani. Jiġifieri, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu: Lil Elija tisejjaħ dan. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri qabad sponża mimlija bil-ħall u ħalaf tarf ta' qasba u taħ jixrob. Waqt li l-oħrajn qalu: Stenna ħanaraw jiġi Elija jsalvah. Imma Ġesu reġa' qajjad qajta kbira u rat ruħu. Wara, il-purtira tas-santwarju ċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu u qamu ħafna iġsma ta' qaddisin li kienu mietu li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmin tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu miegħu qassa ta' Ġesu kif raw l-art titeżżes u jiġri dak kollu imtlew biża' li ma bħalu u qalu: Dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa iħarsu mill-bogħod. Dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija Ġagbu u Ġuseppi u Ulid Zebedew. X'kien sar fil-għaxija, ġie raġel qani minn Arimatija jismu Ġuseppi li wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħal ġisem u kefnu fl-iżar nadif, qiegħdu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat, gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda bis-swit il-qabar. L-għada
Jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej inġabru għand Pilatu qalulu: Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarrieq. Meta kien għadu ħaj qal wara 3 ijiem inqum. Mela ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sa 3 jum. Li ma jmorrux jiġu d-disċipli tiegħu jisirquh u jgħidu lill-poplu qam mill-mewt. U hekk il-qerq tal-aħħar ikun għar minn tal-ewwel. Qalilhom Pilatu. Għandkom l-assa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu. U huma marru jissiġillaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares sewwa u ħallew ukoll l-assa miegħu. Verbum Domini. Pietru għal darba darbtejn 3 jgħid kelma li ta' min nirriflettu fuqha dawn il-ġranet qaddisa li għadna kemm bdejna. Jiena dan ir-raġel ma nafux. Ta' min nistaqsu lilna nfusna, imma aħna lil Ġesu nafuh. Dak li qed jgħid Pietru biex jeħles mill-arrest jew mill-mewt, li qed jgħid frott il-biża'. Forsi għandu ironija iżjed profonda. Jiena dan ir-raġel ma nafux. Ma nafx dan ir-raġel li mħabba tiegħu sa fejn se twaslu. Għadni ma rafx li l-qawwa tal-imħabba tiegħu twaslu sa fuq is-salib u li l-imħabba tiegħu tkun ir-rebħa fuq il-mewt. Dan ir-raġel ma nafux. U għalhekk tajjeb li f'din il-ġimgħa mqazza insiru nafuh il dan ir-raġel. U niskopru li huwa liben ta' Alla magħmul bniedem li quddiem il-qassis il-kbir jammetti li huwa l-Messija u li quddiem Pilatu jammetti li huwa s-Sultan tal-Lut. Li fuq is-salib jilqa' fuqu is-solitudni wisq tremenda tal-bniedem meta jħossu li Alla telqu u abbandonah. Hija s-solitudni tad-dnub u tal-infern li hu ġar fuqu u jitlob bis-Salm 22 biex jeħlisna minnha. Il-dan ir-raġel nafuh. U jekk ma nafuhx biżżejjed nitolbu l-grazzja li f'dawn il-ġranet qaddisa insiru nafuh iżjed. U niltaqgħu miegħu bħala s-Salvatur tagħna. As we start Holy Week today, we have listened to the Passion narrative according to Matthew. When Peter is tempted and challenged whether he actually was part of the group of Jesus of Nazareth, he repeats, "I do not know the man. I do not know him." And that could be also true for each and every one of us. Do we really know Jesus of Nazareth? Do we really understand who he is in our lives, in the history of humankind? And so let us start this week by praying that we come to know Jesus more deeply,
more intimately, that we understand how great His love for each and one of us is, and how powerful love is over hatred, over envy, and even over death. We may not know Him well, but let us pray that we come to know Him better. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollu. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra tad-nubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-aħweżiż, illum qegħdin niċċelebraw l-imħabba kbira li Alla juri magħna. L-iktar blotja sħiħa ta' ibnu l-waħdini li ma stmerx immutalina fuq is-salib. Fiduċja kbira li Alla jrid biss il-ġid ta' kulħadd ejjew inresqu qudiemu it-talbiet tagħna. Għal-Knisja. Missier Qaddis ibgħat l-Ispirtu tiegħek fil-Knisja biex ma tieqaf qatt tħabbar lil bnedmin tad-dinja l-ħelsien li jgawdi min jerfa' salibu u jimxi wara ibnek. Nitolbu. Dominum de precemur. Missier ta' seta' bla tarf. Inti tafda tmexxija tal-ġnus fidejn il-bnedmin. Għati d-dawl lil dawk li għandhom xi awtorità biex imexxu lil popli fit-triq tal-ġustizzja, l-għaqda u l-imħabba. Dominum de precemur. Missier ġust, kun ma dawk il-bnedmin li qed jiġu abbużati minħabba l-kilba għal-flus jew għas-seta u għejnhom jiksbu d-dinjità tagħhom ta' wliedek mifdija bid-demm ta' ibnek. Dominum de precemur. Missier il-ħajja, għati l-fejqan il-dawk li huma morda għaw il-qalb ta' min idur bihom, sabbar il-min qed iġarrab in-niket tat-telfa u qawwina l-koll fit-tama ta' żminijiet aħjar. Dominum de precemur. Missier it-tieba, rattab il-qlub ta' dawk li ma jemmnux fik biex huma wkoll iduqu lena u l-paċi tiegħek u għati l-grazzja tal-konverżjoni il dawk li jemmnu fik
iżda jinsabu l-bot minnek. Dominum deprecamur. Missir ta' mħabba bla tmiem, għati lilna l-koll li nifmu iżjed il-għala tal-passjoni u l-mewt ta' ibnek biex inqumu mill-ħajja ħażina tagħna għat-tannieqa ta' paċi miegħek. Dominum deprecamur. Nixtieq nagħmel talba speċjali f'din il-ġimgħa għall-art imqazza. Ħafna komunitajiet illum u f'dawn il-ġranet huma impediti milli jiċċelebraw il-liturġija qaddisa. Ejjew nitolbu għal paċi u għal libertà reliġjuża. Nitolbu. Dominum deprecamur. Missieru Alla tagħna inti tatina li ta' kull sena niftakru bil-qima fil-misteru tal-mewt u l-qawmien ta' ibnek. Isma' dawn it-talbiet li qed nagħmlulek minn qalbna u għatina li kif qed inbagħtu ma' ibnek hekk ukoll inqumu miegħu f'jum il-qawmien bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi issa mulej il-korla tiegħek għalina, mhux għax jistoqilna minħabba xi għemil tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U li ma kellux ħtija oġbu jbati għal ħatja u għal ħżina jilqa' kundanna li ma kienx ħaqqu. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħtijiet tagħna u bil-qawmin tiegħu għal ħajja kiseb għalina il-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis tas-sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejli fi ħinata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, ta' d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew l-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-Rawż tagħha San Ġusepp, ma' San Ġwanni l-Battista, mal-Apostli u l-Marti glorjużi tiegħek mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Ljun, l-Isqof tana Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lill-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħenn għal ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu. Biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Murej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. It is with great joy that we welcome each and every one of you to our liturgical celebrations. We would like to remind you that communion with the body of Christ is reserved for Catholics only. Those who are not Catholic or else may not wish to receive Holy Communion, but still wish to receive a blessing, please approach the priest and have your hands crossed on your chest so that the priest will bless you with the sign of the cross. Gesù ti
Nitolbu. Issa li tqarbilna bid-don qaddis tiegħek fiċ-ċokontana mulej nitolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna t-tama tal-ħwejjeġ li nemmnu. Hekk ukoll bil-qawmin tiegħu għall-ħajja twassalna l-premju li lejh aħna mixja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla l-missier ta' kull ħnina li bil-passjoni ta' ibnu ta'kom eżempju ta' mħabba jatikom li taqdu l-Alla u l-bnedmin u tiksbu d-don kbir tal-barka tiegħu. Iwassalkom għal-ħajja ta' dejjem lilkom li temnu lil-mewt ta' Kristu teħliskom mill-mewt ta' dejjem. Bħalma timxu fuq l-eżempju tal-umiltà ta' Kristu, hekk il-mulej seħibkom miegħu fil-qawmien għal-ħajja. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem.
Naslu fit-tmiem din il-quddiesa f'ħatt il-Palm minn ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Inħeġġukom sabiex tul din il-ġimgħa mqazza tattendu u tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Għid li ser isiru fil-parroċċi tagħkom. Issibu l-informazzjoni kollha li teħtieġu billi żżuru l-website randan.knisja.mt. F'dan iż-żmien wieħed jista' jaċċessa wkoll il-websites behold.mt, bekids.mt u soter.knisja.mt li jinkludu talb u riżorsi adattati għar-Randan. Nitolbu. Mulej, ħares lil poplu tiegħek f'dan iż-żmien ta' inċertezza globali. Żomm idejk fuqna. Żommna lkoll il-bogħod minn kull periklu u spirtu ta' ġlied. Kun inti li ddawwal lil mexxejja tal-pajjiżi u popli differenti sabiex ifittxu b'mod ġenwin soluzzjonijiet paċifiċi u mhux dawk irrieda. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.